Lejl imkebbes. Dan huwa l-isem ta' attività ġdida li se tittella s-sibt li ġej madwar iċ-Ċittadella f'Għawdex. L-attività kellha ssir f'Novembru iżda ġiet posposta minħabba l-maltemp. Jonathan Patch, l-organizzatur tal-attività, qal li se tinħoloq atmosfera maġika mill-isbaħ fis-sit medjevali taċ-Ċittadella. Il-ċittadella kollha qiegħda tkun mixawla minn il fuq minn 30,000 xema u apparti minn hekk ħankun qegħdin noħolqu artifacts arti magħmulin mix-xema li jirrappreżentaw affarijiet kulturali kif ukoll l-istorja ta' Malta. Il-lejl se joffri wkoll bosta attivitajiet bħal reenactments, dħul b'xejn fil-mużewijiet fiċ-Ċittadella u spettaklu mużikali minn The Capitals, The Busker, Klinsman u Michela Patch. Waqt it-tnedija tal-ewwel edizzjoni tal-attività Lejl imkebbes, il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana qalet li Għawdex sar sinonimu ma' attivitajiet kulturali ta' kwalità. Qalet li l-pjan infassal mill-Ministeru qed jilħaq il-miri tiegħu. U għammat ta' kif nuru l-impenn tal-Ministeru għal Għawdex biex ikonna attivitajiet matul is-sena kollha u allura l-promozzjoni ta' Għawdex ukoll bħala destinazzjoni turistika li hija distinta, differenti, però ukoll kwalitattiva. Id-dħul għall-attività se jkun b'xejn u kollox jibda fis-6 ta' filgħaxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.